Il-31 ta' Wissu tal-1997 dakinhar filgħodu id-dinja stempħet għal aħbar ta' diqa. Dik li l-Prinċipessa Diana kienet tilfet ħajjitha kawża tal-ġrieħi li ġarbet f'inċident ta' traffiku ikraħ f'Mina f'Pariġi. Il-Prinċipessa Diana mietet fl-età ta' 36 sena. Hija kienet f'karozza tip Mercedes li kienet qed tiġi segwita minn diversi fotografi fil-karozzi u l-muturi. Dodi Al-Fayed, is-sieħeb ta' Diana, u x-xufier tal-karozza, Henry Paul, it-tnejn tilfu ħajjithom fuq il-post. Filwaqt li l-Prinċipessa Diana ħadet l-aħħar nifs aktar tard l-isptar. F'dan l-inċident traġiku kien biss il-bodyguard ta' Diana, Trevor Rees-Jones, li salva. Lady Diana, li tista' tgħid kienet maħbuba minn kulħadd, tibqa' magħrufa għas-simpatija tagħha u għall-qalb tajba tagħha. Il-Prinċipessa ta' Wales twildet fl-ewwel ta' Lulju tal-1969 u l-familja tagħha kienet waħda nobbli. Hija kienet ir-raba' tifla fost ħamsa. Fl-1981, meta kienet qed tuħsib it-tfal bħala xogħol part-time, iżżewġet lill-Prinċep Carlo ta' Wales. Minn dan iż-żwieġ irjali, il-Prinċep Carlo u Lady Diana kellhom żewġ titfal, il-Prinċpijiet William u Harry. Iżda żwieġ bejn il-Prinċep Carlo u Diana sfaxxa fix-xejn u l-koppja isseparat fl-1992, 4 snin wara iddivorzjaw. Fl-irwol tagħha bħala parti mill-familja irjali tar-Renju Unit, Lady Diana għenet lil-bosta. Hija għamlet diversi kampanji fosthom dik dwar il-marda tal-AIDS u anke biex jitwaqqaf l-użu tal-min esplosivi. Ftit tal-jiem wara mowta kien ġie żvelat li x-xufier kien xorob 3 darbit aktar mill-limitu tas-sewqan. Imbagħad dan ġie kkonfermat fl-2008 wara li ħarġet inkjesta mill-Pulizija Brittanika li rriżulta li Lady Diana inqatlet kawża ta' negliġenza.